20 uffiċjal Malti mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għaddejjin b'operazzjoni ta' tifi tan-nar fil-Greċja. Dan wara talba l-għajnuna mill-Gvern Grek fejn għat-tieni darba id-Dipartiment Malti qed jassisti bl-għajnuna ta' 40 uffiċjal maqsuma f'żewġ timijiet. L-ewwel tim wasal ftit tal-jimilu u l-uffiċjali bdew b'din l-operazzjoni ppjanata biex tevita diżastri li jistgħu jseħħu bħala riżultat li n-nirien fil-foresti jkomplu jinfirxu jew minħabba nuqqas ta' riżorsi. Tkellimna ma' Chief Assistance and Rescue Officer li qed imexxi l-ewwel tim Malti li qed jassisti fil-Greċja. Aħna l-ewwel ġurnata li konna hawnhekk ġejna deployed immedjatament fuq fabbrika taqbad, fabbrika ta' recycling plastic bil-foresta ħdejja taqbad. Għattajna jissu bej 10 u 12 sija niġġieldu daw in-nirien mal-kollegi Griegi. Ovvjament impressjonajnihom aħna tefawna f'dil area wara li esperjenzaw it-tip ta' xogħol jew il-kapaċitajiet tagħna mis-sena l-oħra. Galja spjegalna kif is-sħana li hemm ma tajni xejn f'operazzjoni bħal din flimkien ma' tip ta' veġetazzjoni li sabu. Kellimna dwar sfida oħra li ltaqgħu magħha f'din l-operazzjoni. Il-pompa tik biss ċertu għoli, allura inti tittamel daw li jgħidulhom booster pumps. Waħda naħseb mill-ikbar challenges mhux għalina biss anke l-Griegi hija d-delivery tal-ilma. Għalhekk aħna waqt li qed ngħinu l-kollegi Griegi tagħna we rely a lot fuq l-aerial means, fuq l-ajruplani li jgħinuk ħafna. Huma li jaqtaw il-qofol tan-nar kbir. Inti mbagħad tiċċirkola n-nar biex taqta' u ma jibqax jispredja. Il-Chief Assistance and Rescue Officer spjegalna li operazzjonijiet bħal dawn minn barra li juru solidarjetà ma' pajjiżi oħra iħejju aħjar lill-uffiċjali Maltin b'esperjenzi li fil-fatt jistgħu jużawhom f'Malta f'każ ta' traġedji naturali. Wara li spiċċa timbi mid-deployment, aħna nagħmlu post-mortem, ġifieri nintaqgħu jiena u l-kollega tiegħi bħala team leaders u nagħmlu rapport tagħna fejn aħna nanalizzaw l-added value li ħareġ minn daw l-operation, kif nistgħu ntejbu r-rispons tagħna fil-futur, kif nistgħu in-knowledge li ggejnjajna nadduh lil sħabna issa dan isir jew through lectures jew inkella waqt ir-reklutaġġi u wkoll kif aħna nistgħu nimprovjaw l-apparat tagħna f'din ir-rispons ta' forest fires jew wildland fires u x'apparat nistgħu nixxu biex intejbu wkoll l-effiċenza tan-nies. L-ewwel tim se jtemm il-ħidma tiegħu fil-Greċja fl-aħħar ta' Lulju, filwaqt li t-tieni tim ta' 20 uffiċjal ieħor jibda l-ħidma tiegħu fil-Greċja mill-ewwel ta' Wissu sas-16 tax-xahar. Minkejja dawn ir-riżorsi Maltin barra l-pajjiż, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għandu riżorsi kollha lokalment biex jekk inqala xi ħaġa dejjem ikun lest biex jassisti.